Il-qrati issa laħqu l-limitu tal-ispazju huwa meħtieġ investiment urġenti flimkien ma' pjanar fit-tul għall-ġudikatura, l-amministrazzjoni u l-impjegati tal-qorti biex jilqgħu għal ħtiġijiet futuri. Din it-twissija waslet mill-imħallef il-ġdid Mark Simjana fl-ewwel seduta tiegħu fejn stqarr li l-qrati għandu jkollhom biżżejjed riżorsi umani biex il-ġudikatura tagħmel ġustizzja b'mod effettiv u qal li l-ħaddiema tal-qorti għandhom jiġu offruti kundizzjonijiet tax-xogħol attraenti li jikkompetu tajjeb ma' dawk offruti mis-settur privat. L-imħallef Simjana li huwa riċerkatur legali ta' portata kbira u kollettur ta' kotba legali għadu kif ġie maħtur f'din il-kariga ġdida u fid-diskors inawgurali tiegħu spjega kif ir-rwol tal-ġudikatura jitlob sagrifiċċju kbir u sija twal ta' xogħol. Hija vokazzjoni għal dawk li jħobbu l-liġi u l-litigazzjoni fl-istess waqt li dawk li huma mmexxija minn sens ta' dmir jassiguraw illi ssir ġustizzja. Madankollu l-ġudikatura weħida ma tistax tilħaq dan lan sakemm ma tkunx assistita minn biżżejjed riżorsi umani u spazju fejn tiffunzjona b'mod effiċjenti. Inkun qed nonqos jekk ma nsemmix dawn iż-żewġ punti illi huma ta' uġigħ ta' ras għall-imħallef fid-diskors tiegħu. L-imħallef Simjana insista li mhux biss huwa importanti li jissaħħu l-qrati biż-żieda ta' ħaddiema iżda wkoll li ma jintilfux dawk illi hemm bħalissa.